Konrad Mizzi ma jistax jibqa' jistieden biss ġurnalisti li jażelu. Dikjarazzjoni jibsa li saret mill-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika, l-Avukat George Hisler, wara li diversi ġurnalisti fosthom tat-Times u l-Independent ilmentaw li l-Ministru Konrad Mizzi ma kienx qed jistiedinhom għal okkażjonijiet li fihom jitkellem, anzi kien qed jistieden biss lill-Midja Laburista u lix-Xandir Nazzjonali. Dwar dan kien iddaħħal ilment formali, każ li żviluppa fi żmien meta l-attenzjoni reġgħet kienet daret fuq Konrad Mizzi meta faqqa l-każ 17 Black u feċ l-isem tad-direttur tal-Electrogas bħala sit ta' din il-kumpanija sigrita. F'dan il-perjodu il-Ministru Mizzi kien kontinwament qed jevita lill-ġurnalisti. Il-Kummissarju tal-Standards kien kwotat jgħid li l-Ministru Mizzi ma jistax jibqa' għaddej b'din il-prassi illi jażel liema midja jistieden. Fid-deċiżjoni tiegħu George Hisler stqarr illi l-mod kif kien qed jaġixxi Konrad Mizzi kien qed iwassal għal żbilanċ u jpoġġi lil One u TVM f'vantaġġ. Il-Kummissarju tal-Standards insista illi dawn il-manuvri diskriminatorji għandhom jispiċċaw u l-Ministeru ta' Konrad Mizzi għandu jkun aktar trasparenti.